Alexander Borch ta' 28 sena li jgħix il-Fgura ammetta li poġġa kamera fit-tojlet tan-nisa fid-Dipartiment tal-Emerġenza tal-Isptar Mater Dei. Ir-raġel huwa infermier ingħata l-libertà provviżorja fuq depożitu ta' €500 u garanzija personali ta' €5,000 peress li s-sentenza dwar dan il-każ se tingħata aktar tard. Il-prosekuzzjoni stess ma talbitx għal priġunerija effettiva u minflok issuġġeriet probation. Spjegat li l-kollegi sħabu fid-dipartiment offrow li jagħtuh l-għajnuna. Dan f'kuntest li l-qorti ordnat li r-raġel jingħata l-għajnuna psikoloġika u trattament meħtieġ. Bommu, missieru u tfajla warah, l-akkużat der mhux biss imbikkem u ddispjaċut, iżda skuża ruħu wara li ġie mixli l-waħħa l-kamera biex innemmes fit-tojlet tal-ħaddiema nisa. Quddiem il-qorti ġew esibiti ritratti u evidenza oħra marbuta mal-każ. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija uraw li l-kamera kienet imqabbda ma' kontenutur għall-affarijiet sanitarji tan-nisa li huwa aktar baxx mill-kontenutur normali biex tkun ċentrali u l-imputat seta' jkollu ritratti li rid jikseb tan-nisa qed jagħmlu l-bżonnijiet tagħhom. Is-sorsi qrib l-investigazzjoni qalu li fl-aħħar jiem ir-raġel kien xogħol ta' bil-lejl u wara tfittxija li saret fil-loker tiegħu huwa ħareġ immanetjat mill-isptar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.